Nilqakom għal dana it-tieni programm fil-sensiela li għaddejjija bħalissa, sensiela fejn fiha qed nistudjaw Salm 119. Salm li b'kollox fih 22 paragrafu u għaldaqstant għedna li ħajkonna programm għal kull paragrafu u llum wasalna fit-tieni programm. It-tieni paragrafu. It-tieni paragrafu li jġib l-isem ta' Bet bħalma għedtilkom kull paragrafu huwa iddedikat għal ittra fl-alfabet Ebrajku u it-tieni ittra fl-alfabet Ebrajku hija l-ittra Bet. U bħalma qed tinnutaw bejn il-kelma Alef u Bet inħolqot il-kelma alfabet. Minn fejn ġibu l-alfabet f'kull lingwa. Kif tafu diġà wkoll it-tmien vrus li ħanistudjaw illum kollha jibdew bl-ittra B tal-daqstant dik li hija B bil-Malti. Bħal medna bil-Malti dana ma jistax isir meta tagħmel translation imma bl-Ebrajk fil-kitba oriġinali ta' dana is-salm kull vers jibda bl-ittra B. U biex nibdew il-programm tagħna llum ejja ħalli flimkien naqraw it-tmien vrus li għandna daqstant nitlobkom tmorru miegħi fil-Bibja tagħkom Salm 119 minn versi 9 sa 16 illi jaqraw hekk. Kif jista' żagħżugħ jimxi safi fi triqtu billi ħares il-kelma tiegħek. Qalbi kollha jiena nfittxek, tħallinix nitbiegħat mill-kmandamenti tiegħek. Jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Imbierek int mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek. B'xuftejja jien inxandar id-digriti kollha ta' fommok. Nifraħ fit-triq tal-praċetti tiegħek, daqs kieku kelli l-għana kollu. Fuq il-praċett tiegħek irrid naħseb u nżomm għajnejja fuq traqatek. Bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxa, qatt ma ninsa il-kelma tiegħek. Interessanti daw it-tmien vrus xi ħaġa li irridu nżommu quddiem għajnejna kelma partikolari fl-ewwel vers fejn tgħidilna kif jista' żagħżugħ jimxi safi fi triqtu. Illa li xi importanti il-riġina turina illi meta qed jinkiteb dan il-paragrafu is-salmista kien għadu żagħżugħ kien għadu żgħir. Bħal mettilkom fl-ewwel programm, is-salm ma nkitibx f'ġurnata jew f'ġimgħa jew f'xahar imma medda ta' żmien twil fil-ħajja tas-salmista. U allura jitkellem fuq ċirkustanzi u żminijiet differenti fil-ħajja tas-salmista. Hawnhekk s'issadna qed naraw is-salmista li għadu żagħżugħ. U qed jgħidlu lilha kif jista' żagħżugħ? Kif nista' jiena li għadna żagħżugħ nimxi fi triq safja, mulej, meta d-dinja hija daqstant maħmuġa, meta d-dinja l-kemm hija maħmuġa nafu li d-dinja tleq fl-għajnejn ta' ħafna. Kif nista' nżomm minn il-bogħod minn dak li leq imma huwa maħmuġ? U hawnhekk jibda l-istudju tagħna. Ħanaraw f'dana is-salm ir-riżoluzzjoni tas-salmista, riżoluzzjoni li ħajamel biex jobdi il-kelma tal-Alla. Se jgħidlu f'dan il-paragraf għajlu mulej, jien fuq il-kelma tiegħek, mal-kmandamenti tiegħek, mal-liġi tiegħek irrid nimxi. Hija riżoluzzjoni li s-salmista jieħu u xi ħaġa li anki aħna għandna noħduha. Fil-fatt jekk tiftakru l-ġimgħa l-oħra versi 1 sa 8 rajna jekk li kellu ġlieda biex jimxi mal-kelma tal-mulej, mentri f'daw il-vrus tal-lum, f'dana il-fazi tal-ħajja issa tas-salmista qed naraw illi qed jagħmel riżoluzzjoni li ser jimxi mal-kelma tal-mulej. Anke jekk forsi hija ġlida, imma hu qed jgħid illi se jagħmel il-wegħda tiegħu illi jimxi mal-liġi ta' Alla. U naraw allura ir-reżoluzzjoni u id-determinazzjoni tas-salmista huma relevati lilna permezz ta' 4 verbi f'dan is-salm. 4 verbi li nsibu fi vrus 15 u 16. Fil-fatt, jekk intom tmorru għal għafolli s-sanarġinu dom mill-bidu ma biex nagħmlu l-punt ta' rezoluzzjoni li qed jagħmel is-salmista, f'vers 15 is-salmista qed jgħidlu hekk fuq il-praċetti tiegħek irrid naħseb u nżomm għajnejja
fuq traqatek. Mela, irid jaħseb, irid jimmedita, irid iżomm għajnejh fuq il-liġi ta' Alla bħal medna xi ħaġa li suppost kull jum irridu naqrawha, nistudjawha biex inżommuha quddiem għajnejna. Għaliex xu jgħidlu anke vers 16 bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxa. U din hija xi ħaġa li qiegħda tozza llum bib tiegħi. Bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxa. Xi ħaġa illi ħafna ma jistgħux jagħmlu għaliex pereżempju għaliex warbu dak li huwa ir-raba' kmandament fejn qegħdin naftakar biex iżżomm il-jum tas-sibt qaddis ħafna ma jagħmlux, ħafna warbu tal-kmandament, u allura kif tista' verament titaxxa fil-kelma tal-Alla? Meta inti taf li kull nhar tas-sibt qed tikser dan il-kmandament, anke li qed tisma' l-verità. U l-aħħar verb jgħidlu li ma ninsaqat kelmtek, xi ħaġa interessanti, xi ħaġa li nerġa' ngħid, tot għalina llum. Qatt ma nistgħu ninsew il-kelma ta' Alla l-Missier. Il-kelma ta' Alla l-Missier li anke s-salmista jirreferi għaliha hija dik il-kelma li nsibu fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Dik li ħafna jsejħu liġi, oriġinarjament il-kelma hija Tora li tfisser istruzzjonijiet. Mela inti titaxxa ma tinsaqat tiżżomm quddiem għajnejk u timmedita l-istruzzjonijiet li Alla tagħna permezz tal-Patriarka Mosè, permezz ta' Mosè. Ejja ħalli nkomplu. Waqt li fl-ewwel studju kien qed jikkontempla kif jista' jkun ħini il-bniedem, u aħna rajna li biex tkun ħini tkun qed timxi mal-kelma tal-Alla, illum qed narawh personalment, jesperjenza dik il-ħniena qed narawh personalment għaddej minn dik l-esperjenza u allura huwa bniedem ħini, huwa bniedem ferħan għaliex għax huwa mbirek, għalhekk huwa ħini, huwa mbirek. U vers 10 qed jirreferi għal dan, vers 10 illi jgħid b'qalbi kollha infittxek tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Il-fatt li qed jgħidlu tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek ifisser illi qiegħed jagħmilhom, qiegħed iwettaqhom. Issa xogħol li ma jitbietx minnhom, mhux li jfittixhom, mhux li jsibhom, mhux li jibda jagħmilhom imma qiegħed jagħmilhom u qed jgħidlhom li tħallinix nidbiet minnhom. Għaliex? X'permezz tagħhom jiena ħini, permezz tagħhom jiena mbierek, permezz tagħhom jien ferħan fil-ħajja. Tħallinix nidbiet mill-kmandamenti tiegħek. Ifisser li qiegħed jagħmilhom u allura qed jesperjenza dak il-ferħ illi suppost kull wieħed u waħda minna iħoss ġo qalbu meta qed jesperjenza verament ir-relazzjoni ma' Alla permezz ta' Ibnu Jaxua u l-Ispiritu Santu. F'daw il-paragrafu naraw it-talba tas-salmista. Issa saret prattika. Mela fl-ewwel paragrafu rajna is-salmista jagħmel talba lil Alla l-Missier jekk tiftakru. Issa f'dan il-paragrafu qed naraw li dik it-talba li s-salmista għamel biex il-mulej jurih it-triq, biex il-mulej jgħinu jimxi fit-triq, issa qed jipprattika u ma jridx joħroġ minnha. Waqt li f'vers 5 kien fuq ix-xewqa li jimxi dritt, għala xejn vers 5 l-ġimgħa l-oħra x'qrajna. Mhux li kien inżomm li nimxi mal-liġi tiegħek mulej, mhux li kien jaħasra nista' nimxi dritt u ma tbietx mill-liġi tiegħek. Dak kien vers 5. Illum f'dan il-paragrafu qed narawh jitlob sabiex jibqa' miexi f'dik it-triq. Allura xi jfisser? Ifisser li Alla irrisponda t-talba li jagħmel vers 5 u għenu jimxi f'dik it-triq. U issa f'dan il-paragrafu qed jgħidu mulej, għamel li ma nitbietx issa mill-kmandamenti tiegħek, għamel li ma noħroġx mit-triq tiegħek, għamel li ma niksirx il-liġi tiegħek, it-Tora tiegħek. U qed naraw ukoll kif il-weda tas-salmista issa qiegħda isseħħ. Kif? Nerġgħu ngħidu vers 7 il-ġimgħa l-oħra s-salmista qal infaħrek b'qalb safja meta nitgħallem il-ġudizzji tal-ħaq tiegħek. X'qed jgħidu? Qed jgħidu mulej meta nitgħallem il-liġi tiegħek, meta nitgħallimha din ħanfaħrek mulej. U allura issa x'qed jgħidu f'vers 13
f'dan il-programm, f'dan il-paragrafu ta' bet, b'xuftejja jinxandar il-ġudizzji kollha ta' f'ommok. Qed iżomm il-weda. Mela l-ewwel qallu mulej meta nitgħallem il-liġi tiegħek tgħidx kemm ħanfaħrek. U issa qed jgħidlu mulej b'xuftejja nfaħrek jien. Għaliex għax issa jafu mill-ġudizzji Alla sema ta' it-talba tiegħu u għenu sabiex jifhem hemm ħafna iktar minn hekk ta' narawhom aktar il-qudiem f'paragrafi oħra it-talba tas-salmista lil mulej, imma sawek il-mulejna qed naraw li diġà sema talbu. Diġà sema talbu. U xi ħaġa li anke aħna kull wieħed waħda minna għandna nagħmlu. Nirridu nitolbu lil mulej sabiex permezz tal-Ispiritu Santu jarrafna l-kelma tiegħu, jarrafna l-verità, xi ħaġa li xbajna ngħidu f'dan il-programm. Kien Jexua stess fit-talintana xbajna nidu għadi kien Jexua stess li kun aħjar għalikom jekk jiena nitlaq għax meta jiġiju l-Ispiritu tal-verità jemexxikom fil-verità kollha. Morru isimgħu dana it-talim li għandna fuq l-internet bl-istess titlu. Meta jiġiju l-Ispiritu tal-verità. Ħalli tkunu tafu x'inhi l-verità li l-Ispiritu Santu jmexxikom fiha. L-istess verità li s-salmista talab l-Alla jmexxih u Alla jmexxih fiha. Il-liġi, it-Tora tiegħu. F'dana il-programm joħorġu żewġ punti interessanti li fuqhom ser nitkellmu meta ħanamlu dal-istudju tagħna f'dana il-paragrafu bl-isem ta' bet. Ħanaraw il-konklużjoni x'inhi il-konklużjoni ta' dana iż-żagħżugħ. U jedinna fis-Salm stess il-konklużjoni hija illi biex timxi safi, biex timxi pur, biex timxi kif toġob l-Alla xi tittamel titħalles il-kelma tiegħu. Vers 9. Kif jista' żagħżugħ iżomm traqatu safja? Hija mistoqsija. Fl-istess vers tina risposta. Billi ħares il-kelma tiegħek. Il-kelma li Alla ta' lis-salmista hija l-istess kelma li aħna għandna llum. U għalhekk ma tistax teqpa' tgħid illi isma' illum aħna maħniex taħt il-liġi li Alla tal-Mose. Iva, l-istess liġi li kellu David hija l-istess liġi li Alla ta' lilna illum biex nimxu magħha. Min jibda jġib ħafna skużi u jivvinta ħafna affarijiet minħabba li ma jafx tgħid il-kelma, ma ħaġġiġkom tagħmlu l-istudju biex tkunu tafu x'qed ngħidu meta qed ngħidu l-kelma t'Alla. Ħalli ma jkunx hemm argumenti, ma dak mhux affarijiet li nistgħu nidħlu fihom f'dan il-programm. It-tieni punt li naraw f'dan il-programm hija ir-reżoluzzjoni illi issa iż-żagħżugħ qed jagħmel. Mela l-ewwel rajna l-konklużjoni x'inhi biex nimxi dritt, x'irid nagħmel biex inkun nimxi fit-triq safja, fit-triq pura, irrid inżomm il-kelma t'Alla l-missier. Issa minn versi sa 10 sa 16 ħanaraw ir-reżoluzzjoni illi iva mulej hekk ħanagħmel, ħanimxi fil-kelma tiegħek biex nimxi fit-triqatek, nimxi safi, nimxi pur. Ir-riżoluzzjoni li qed jagħmel is-salmista xi ħaġa li anke aħna suppost nagħmlu ħbib tiegħi. Kif inżommu safja u puri? Xi ħaġa li mhux is-salmista biss jgħidilna, imma jekk tmorru fil-ktieb li l-Apostlu Pawlu fl-ittra li l-Apostlu Pawlu kiteb ir-Rumani kapitlu 12 vers 2 għara xejdilhom Pawlu u anke lilna. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femitkom biex isseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda t'Alla, x'inhu tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Mela biex tkun taf x'inhu perfett, l-Apostlu Pawlu qed jgħidilna biex inġeddu moħħna. Kif iġġedded moħħok? Billi taqra il-kelma t'Alla kuljum. Meta qed ngħid il-kelma t'Alla hija importanti illi taqra dak li Alla tagħna permezz ta' Mosè. Taqra x'tajt il-liġi ta' Alla kuljum. Tagħmel referenza liha ħalli ġġedded moħħok. Huwa sabiħ li kuljum nistudjaw l-iskritturi ta' fejqan. Ħafna jaqraw l-iskritturi ta' fejqan. Għaliex? Għax iridu jfiequ minn xi ħaġa fiżika li għandhom f'ġisimhom. Imma aħna rridu wkoll inqumu mir-raqda spiritwali li qegħdin fiha u biex inqumu mir-raqda spiritwali li qegħdin fiha
Irridu nagħmlu referenza għal kelma ta' Alla xi tajt, il-liġi ta' Alla xi tajt. Bħalma ħafna jitolbu għas-saħħa fiżika, irridu naħsbu wkoll f'dik li hija saħħa spiritwali. U l-saħħa spiritwali tagħna nġibuha biss, anke l-Apostlu Pawlu qed jgħidilna meta nfittxu fil-kelma tiegħu nġeddu moħħna biex naraw x'Alla x'inhi r-rida tiegħu, x'jiġifieri r-rida Alla, x'jrid Alla minnek. Alla jrid minnek u minni li nimxu fi triqatu. Kif ħankun naf x'inhi triqatu? Illum ma tistax issiba għaliex qed jgħidu li ma tixtot, qed jgħidu li Jaxuwa waqqagħha lik. Ħabib tiegħi jekk trid tkun taf x'inhi r-rida Alla, jekk trid tkun taf kif ser timxi fi triqatu, trid taqra l-istruzzjonijiet li Alla ta' lil Mosè u ġġedded moħħok biha kuljum. Bħalma taqra parti kuljum mit-Testament il-Ġdid. M'għandniex problema mhux qed ngħidu t-Testament il-Ġdid ma naqrawx, mela le, anzi kun naf li t-Testament il-Ġdid dak kollu li hemm fih jagħmel referenza għal dak li hemm fit-Testament l-Antik. Ma jibdel xejn, ma jwaqqa xejn. Ħankomplu. Mela ħanibdew qed ngħidu l ġiex punti. Ħanibdew bl-ewwel punt, tajjeb, u l-ewwel punt tagħna huwa ir-reżoluzzjoni taż-żagħżugħ. Kif se jkun issa committed? Issa, x'se jagħmel iż-żagħżugħ? Ħanibdew naraw. U ħanibdew minn vers 10, qalbi kollha jkollha nfittxek tħallinix nitbjat mill-kmandamenti tiegħek. Issa din hija xi ħaġa illi s-salmista li qed jgħid jiena b'qalbi kollha nfittxek, is-salmista mhijiex xi ħaġa li jgħidha f'dan il-vers biss. Insibuha wkoll anke ġo vers 2 li rajna il-ġimgħa l-oħra fil-programm li ieħor. Insibuha f'dan il-vers, vers 10, u ħansibuha fi vrus oħrajn li ħansemmuhom fil-programmi oħra meta jkun imiss nitkellmu fuqhom. Għandek vers 34, vers 58, vers 69 u vers 145. Dawn huma kollha frus f'dan is-salm fejn is-salmista jitkellem illi b'qalbu kollha ifittex wiċċ Alla, jfittex il-kelma t'Alla. B'qalbu kollha. Xi ħaġa li anke aħna hekk irridu nagħmlu. Pereżempju, naraw li b'qalbna kollha aħna suppost li nkunu ġifieri iddedikati. Suppost li tkollna dedikazzjoni kbira lejn il-kelma t'Alla. Dina wkoll toħroġ pereżempju meta naraw Salm 9 vers wieħed x'għandu xi jgħid. Infaħrek mulej b'qalbi kollha u nxandar ġubijietek kollha. Diġà qed naraw mela nfaħrek b'qalbi kollha. Dedikazzjoni kbira minn ħadd is-salmista bħal mandu jkollna jaraw inti li f'kollox, bħalma jgħidilna anke l-Apostlu Pawlu, f'kollox faħru lil mulej dik hija dedikazzjoni. Dedikazzjoni li b'qalbna kollha bħal salmista infaħru lil mulej. Xi ħaġa li jgħidha anke Salm 111 vers wieħed fejn jaqra hekk. Inrat ħajr lil mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Mela x'qed jgħid li meta niltaqgħu aħna bħala komunità b'qalbna kollha għandna nroddu ħajr issa lil mulej, għandna nirringrazzjawh fil-laqgħa tat-tajbin. Dina interessanti l-laqgħa tat-tajbin għax tagħmel referenza għal dak li hemm miktub f'Salm wieħed fejn jgħid illi il-ħżiena jew għall-laqas ħanidok it-tajbin dawk li jimxu mal-kelma t'Alla l-missier ma jpoġġux fil-laqgħa taż-żebblieħa jew verżjoni oħra bil-Malti jgħidu laqgħa tal-kesħin. Dawk illi jgħidu li llum m'għadniex taħt il-liġi, dawk huma żebblieħa qed jiżebbilħu l-kelma t'Alla huma niskesħin għax ma jgħidux jisimgħu bil-verità. Qalbna kollha għandna infittxu lill-Alla bħalma għamel is-salmista. Fil-fatt xi ħaġa li jirreferi għalija anke fil-programm. L-ewwel wieħed fil-programm Alef vers 2 fejn ngħid ħejjin dawk li jħarsu l-proċetti tiegħek b'qalbhom kollha ifittxuh. Mela x'qed ngħidu rridu nfittxu l-Alla b'qalbna kollha. Il-kelma tiegħu rridu nfittxuha b'qalbna kollha. Tkunux minn dawk il-boloħ li toqgħodu quddiem bħalma jkun hemm fl-ewwel fil-lira u kull ma jgħid ir-raj spiritwali jollu jdihom Amen, Alleluja u waqqas biss jifhmu.
X'qed tgħid il-kelma tal-Mulej? Għaliex għax qed iħallu persuna tmexxihom u mhux il-kelma. B'qalbek kollha għandek tfittex il-kelma tal-Mulej. Ifisser mhux li tisma' x'qed jgħid il-bniedem imma tara x'hemm miktub x'qed tgħid il-kelma. Hemmhekk tkun qed tfittex verament b'qalbek kollha Alla x'qiegħed jgħid. Xi ħaġa li nsibuha f'vers 10 f'dan il-vers b'qalbi kollha nfittxek tħallinix nitbijat mill-kmandamenti tiegħek. Xi ħaġa li ħafna Kristjani llum ma jistgħux jgħiduha, għax il-moment li qed jgħidu isma' r-raba' kmandament m'għadux jgħod, allura qed jitbedu skont ġadbu issa mill-kmandamenti kollha. Għax aħna nafu li jekk inti tikser kmandament, ksirthom kollha. Mela jekk inti ħatiqpa' ġimgħa wara ġimgħa twebbes rasek tikser ir-raba' kmandament, ġimgħa qed tikser il-kmandamenti kollha, dan kliem ġadbu mhux kliemi. Inti għandek tfittex qalbek kollha lil Alla u l-kelma tiegħu għax l-Alla fejn ħassibu fil-kelma tiegħu. Vers li ħanaraw aktar il-qudiem meta naslu għalih fl-istess Salm, Salm 119 huwa l-vers 58 fejn jaqra hekk. Quddiemek nitlob qalbi kollha. Ħenna li hija skont il-wegħda tiegħek. Tisimgħu quddiemek nitlob b'qalbi kollha. Huwa importanti li aħna bħala pas-salmista nitolbu lil Mulej jarrafna il-kelma tiegħu permezz tal-Ispiritu Santu. B'qalbna kollha nitolbuh. Imma b'qalbna kollha rridu niftħu id-dnejna għal dak li qed jgħid Alla. Jiena naf nies li ġew jikbu fil-komunità tagħna illa li il-Mulej kellimhom biex iżommu s-sibt qaddis biex ma jeklux ikel maħmuġ. X'ġara ħallew ir-raj spiritwali tagħhom ibeżżagħhom bil-ħmerijiet u ċ-ċuċati, beżgħu mill-ħmerijiet u ċ-ċuċati tar-raj spiritwali tagħhom u ma beżgħux minn dak li qed jgħidilhom Alla. Ella lix għax mhux veru għandhom widnejhom miftuħa b'qalbhom kollha l-kelma tal-Alla. Interessanti, l-importanti għalihom huwa li jkunu komdi f'dak li xi ħadd qed jgħidilhom biex jagħmlu. Il-persistenza tagħna għandha tkun qalba kollha lejn Alla il-Missier. M'għandna qatt inċedu, m'għandna qatt niefqu xi ħaġa li ħanarawha iktar il-qudiem fi programmi oħrajn fuq dan is-Salm vers 34. Meta naslu għalih ħaniftħu fuq dan il-vers. Femni biex inħares il-liġi tiegħek u nagħmilha b'qalbi kollha. Femni biex inħares il-liġi tiegħek. Dik li inti issa warrabt, dik li issa qed tgħidilna ma tixtieq Mulej, dik li hija xi waġab fix-xejn. Femili, ħalli nżomma, imma żomma hekk hija xi waġaba fix-xejn di, m'hemmx inżomm. Le ħbib tiegħi qed taraw kemm dawn l-argumenti ma jreġux. Il-kelma tal-Alla kienet għadha u tiqpa' imma dejjem. Jiena nitlob illi taqal biża' tal-Alla fuqkom ħalli taslu għall-verità ħbib tiegħi. Salm 69 fl-istess Salm, vers 69 fl-istess Salm jaqra hekk. Jixlun il-gburin bil-gideb, imma jien b'qalbi kollha nħares il-praċetti tiegħek. Iva dina xi ħaġa li personalment jien għaddejt minnha meta ma tħallejtx nattendi aktar il-komunità taż-żebblieħa li kont nattendi u il-gideb li ħareġ minn fuq il-pulpti fuqi imma jiena xorta bajt u għadni sallu nimxi fuq il-kmandamenti tal-Missier. Illa li xina minn dawk interessani, jiena qudiem Alla ħnidara l-ġudizzju mhux qudiem il-bniedem, il-liġi tal-Alla rrid nobdi, ma l-liġi tal-Alla rrid nimxi mhux maċċuċata u l-ħmerijiet li jgħid il-bniedem minn fuq il-pulptu. It-talb tagħna għandu jkun b'qalbna kollha. Ma nistgħux nilagħbu speċjalment bħalissa minn dak li għaddejja minnu d-dinja. Mhuwiex ħin li noqogħdu nilagħbu ħbib tiegħi. Mhuwiex ħin li noqogħdu nippretendu. Mhuwiex ħin li noqogħdu nqarqu bina nfusna. Verament irridu nersqu quddiem Alla b'qalbna kollha fit-talb tagħna. L-istess vers li diġà rajnieh u ħanerġgħu neġu għalih fil-futur. Vers 58 quddiemek nitlob qalbi kollha. Ħenna lija skont il-wegħda tiegħek. Verament irridu nitolbu b'qalbna kollha. Imma ma rridux nagħlqu jdnejna r-risposta li Alla qed itina għat-talb tagħna. Vers 145. B'qalbi kollha ngħajjatlek weġibni. Mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Iwa isimgħu dat-talb ħbib tiegħi, din hija talba li s-salmista qed jagħmel. Mulej jien irid inħares il-kmandamenti tiegħek.
B'qalbi kollha qed ngħajjatlek mulej, irrispondini u l-mulej jirrispondik minn fuq il-pulp jgħidlek dawk m'għadhomx jgħoddu. Le Alla ma jtikx dik ir-risposta ħbib tiegħi. Dik hija risposta li jtik bniedem illi jkun fals u qarrieq. Nies illi qegħdin hemmhekk għall-fama tagħhom u mhux verament biex iresqu lil Alla lejn dan il-poplu u l-poplu lejn Alla. Dan il-poplu illum fis-sena 2020 għadu ma jafux lil Alla. Ara kemm ġew rajja spiritwali minn barra. Għax Alla bagħthom hawn biex għax il-poplu Malta ma jafux il-Alla. Ekk għadu l-poplu Malti ma jafux il-Alla. Għalix, għax jafu, ma jafux il-Jexua tal-Bibja, ma jafu il-Ġesu Amerikan żgħat kif ġabnieħ, kif ġabulna mill-Amerika. Jew inkella kif dejjem ġu preżentat għal dawn l-aħħar 2000 sena mill-Knisja Rumana Kattolika. B'qalbi kollha ngħajjatlek weġġibni mulej, irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Żgur li l-mulej mhux se jgħidlek dawk m'għadhomx jgħoddu. L-10 huma, mhux 9. Li tfittex l-Alla huwa marbut ma dak li tfittex fil-kelma. Inti ma tistax sempliċement biss tinżel u btejku tgħidlu mulej. Għallimni l-kmandamenti, aqrom, hawn qegħdin. Għala xi tajt il-kelma fuqhom mill-bidu sal-aħħar minn Ġesnersi sa Revelazzjoni. Hemm miktub fil-Ktieb ta' Revelazzjoni illi meta Ġwanni kellu l-viżjoni tas-sema ra l-arka tal-Patt li ġo fiha il-kmandamenti. Hemm għadhom fis-sema hemm għadhom ġo l-arka tal-Patt bib tiegħi. Fuqhom se jiġu ġġudikati. Ma tistax tifret għandna wkoll talim fuq dan li ħanajt issa għandna talim l-istess meta jiġi u l-ispirtu tal-verità fejn dejjem għadna fih ma tistax tifret inti l-kelma tal-Alla mill-karattru tal-Alla. Il-karattru tal-Alla qiegħed miktub hawn. X'jiġifieri? Jiġifieri jekk Alla għallek isma' żomm is-sibt qaddis, tikolx laħam maħmudx u ċċelebra l-festi tiegħi, jekk Alla għallek hekk, dak huwa li Alla jrid, dak huwa l-karattru tiegħu u ma ħajinbidel qatt. Hemm miktub jien Alla ma nitbiddilx. It-talba tiegħi hija li dan id-diskors jaqa' fuq widnej miftuħa mhux fuq widnej torox. Alla ma jitbiddilx ħabib tiegħi, jgħidlek x'jgħidlek il-qassis, jgħidlek x'jgħidlek l-isqof, jgħidlek x'jgħidlek ir-rej spiritwali tiegħek. Alla ma jitbiddilx u dak li qal fil-kmandamenti għadhom kollha jgħoddu sal-lum. U xi ħaġa li rridu nagħmlu hija allura li nonoraw il-kelma tal-Alla. Jekk il-kelma tal-Alla hija il-karattru tal-Alla, allura di rridu nonorawha. Ma nistgħux noqogħdu nipritkaw differenti milli hemm ġo fiha. Jekk Alla qal il-kmandamenti tiegħi huma dejjem, inti ma tistax tgħid isma' l-kmandamenti tal-Alla issa m'għadhomx jgħoddu jew qed tlaqqas wieħed minnhom m'għadux jgħod. Le, inti tittonora x'qal Alla. U fir-raba' kmandament Alla qal ftakar biex iżżomm il-jum tas-sibt qaddis. Onora dak li qed jgħid Alla, għamel dak li qed jgħid Alla, żomm il-jum tas-sibt qaddis. Da jirrifletti wkoll vers 11 vers li qed nistudjaw illum fejn jgħid f'qalbi jiena ħżint kelmtek biex qatt ma nidneb lejk. Qed taraw ħbib tiegħi. F'qalbna rridu nżommu l-kelma tal-Alla, irridu nonorawha, ma nistgħux naqraw mod u f'qalbna nemmnu differenti. Irridu nemmnu dak li hawn miktub hawn. Irridu nemmnu li s-sibt kien għadu ser jeqpa' jum qaddis. Hemm miktub fi Iżajija. Praċett fuq praċett. Minn sibt għal sibt se nibdew morru nfaħru il-mulej. Kollu dan affarijiet irridu nagħmlu studji kbar fuqhom biex nispjegawhom m'għandniex ċans f'dan il-programm. Imma bħalma qed jgħid il-vers jien żammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb qatt kontrik. Biex tkun effettiva l-kelma tal-Alla ma tiġ biss taqra, jekk inti ħataqra mhix effettiva, biex tkun effettiva l-kelma tal-Alla trid tkun f'qalbek. Trid temmen dak li hemm miktub tiegħi. U dana ma jgħidux biss is-salmista. Jgħidu wkoll Ġob. Ġob jekk immorru fil-ktieb ta' Ġob kapitlu 23 vers 12 jaqra hekk. Ma warrabx il-kmandamenti ta' xuftejh
Ożżejt f'qalbi id-digriti ta' fommu aktar mill-ikel meħtieġ tiegħi. Meħtieġ l-ikel importanti li niklu u żgur li importanti li niklu għaliex kellha mutu. Imma Ġob qed jgħid li jkoll il-kmandamenti tiegħu u nimxi magħhom huma importanti aktar mill-ikel. Anzi jaraw x'qal Ġob, ma warrabx il-kmandamenti ta' xuftejh, xi ħaġa li Alla tkellem, xi ħaġa li Alla qal. Jew x'jekk xi ħaġa ħarġet minn ħalq Alla ma terġax tura vojta. Alla ma jistax jgħidlek illum żomm is-sitt qaddis u mbagħad xi 2000 sena wara jgħidlek isma' issa s-sitt m'għadux qaddis għax xi għamit. Le, il-kelma t'Alla ħarġet u dik li hi u tibqa' hemm tidwi għal dejjem. Ma qalux biss Ġob dan id-diskors, anke l-profeta Zakarija, kapitlu 4 vers 6. Imbagħad weġibni u qalli, din il-kelma tal-mulej dwar Zerubbabel. La bil-ħila u lanqas bil-qawwa imma bl-ispirtu tiegħi qal il-mulej tal-eżerċiti. Xiġifieri, bħalma dejjem ngħidu, ma tistax timxi l-mixja waħdek inti ma tistax tagħmel dak li Alla qed jgħidlek waħdek, mhux għax il-kelma tal-Alla ila li xi ħadd ġadna li fil-ġisem aħna dgħajfa, imma għandna bżonn l-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu bħalma għedna huwa dak li jmexxina fil-verità kollha. Għalhekk għandna bżonn l-Ispirtu Santu biex imexxina f'din il-verità. Xi ħaġa li naħseb ħansamuha ħafna iktar minn darba f'din is-sens jiela li anke Ġożwe. Alla lil Ġożwe qallu Ġożwe kapitlu 1 vers 8 ma jitbiet qatt dan il-ktieb tal-liġi minn fommok, jiġifieri x'kien qed jgħidlu Alla lil Ġożwe kien qed jgħidlu li ma jitbiet qatt dan il-ktieb daw il-ħames kotba ta' Mose għallu ma jitbiet qatt minn fommok. Il-komplament li qed taraw dal-oħxon din naħa tal-Bibja kollha tirriferi għal dak li hawn miktub f'dan. M'hemm xejn kontra wieħed mal-ieħor. U dak li Alla qed jgħid il-Ġożwe u bħalma qed jgħidu lil Ġożwe qed jgħidu lili u lilek ma jitbiet qatt il-ktieb tal-liġi minn fommok u waħseb fuq u lejl u nar qalbna kollha rridu nfittxu l-kelma tal-mulej. Irridu nkunu irid ikollna determinazzjoni ħbib tiegħi. Minn vers 12 sa 14 naraw il-qima li s-salmista qiegħed jagħti lill-mulej. Imbielek int mulej qed itih qima. Imbielek int mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek b'xuftejja jiena nxandarixxi id-digriti kollha ta' fommok. Nifraħ fit-triq tal-praċetti tiegħek daqs li kieku kelli lana kollu. Ejja ħankisruhom malaj daw 3 fruz. Vers 12. Hija talba lissa l-mistaqet jagħmel. Għallimni l-kmandamenti tiegħek mulej. Kemm minkom tinżlu għall-kubtejkom fi skitt ta' darkom u tgħidulu mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek. U jekk xi ħadd minnkom jisma' mant il-mulej li l-kmandamenti m'għadhomx jgħoddu, please ċempluli. Għax jiena irrid innaddi għall-eternità. Imma jiena naf li l-mulej mhux se jgħidilkom li m'għadhomx jgħoddu. Anzi x'kien ħadkun għall-kubtejk u tgħidlu mulej għallimni l-kmandamenti tiegħek. Jgħidlek ejja naqbżu l-ewwel tlieta ħanibdew mir-raba' wieħed. Ftakar biex iżżomm il-jum tas-sibt qaddis. Naħseb qed tifhmu x'irrid ngħid hux veru. U allura qed narawh jitlob lill-Alla u qed jgħidlu għallimni l-kmandamenti tiegħek. Xi ħaġa li aħna rridu nagħmlu, mulej għallimna l-kmandamenti tiegħek. Imlini verament bl-Ispirtu Santu, ħalli jmexxini fil-verità, ħalli jmexxini fi triqatek. Vers 13. B'xuftejja jiena nxandar id-digriti kollha ta' fommok. X'jiġifieri inxandar id-digriti kollha ta' fommok? Jiġifieri titkellem ma' ħadd ieħor fuqhom, tallimhom il ħadd ieħor fuqhom, tippridka fuqhom, mhux tgħid li jissarraba waħed m'għadux jgħod. Tippridkah. Bħalma inti tippridka d-9 kmandamenti l-oħra, tippridka anke r-raba' wieħed. Mhux id-9 l-oħra orrajt jgħoddu imma r-raba' wieħed ma jgħodx.
Inxandar ifisser li tallem li titkellem ma' ħadd ieħor u mhux iżommhom għalik. Anke Salm 87 pereżempju jekk immorru f'Salm 87 vers wieħed ara x'jgħid: Poplu tiegħi, għatu widen għal-liġi tiegħi, iftħu idnejkom għal kliem fommi, niftaħ fommi biex inxandar kliem l-erf, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija mill-qedem. Dak li smajna u tallimna dak li qalulna mis-sirijietna, aħna ma naħbuħx lil-ulidhom, iżda nxandruh lin-nisa ta' warahom tifħir lill-mulej u l-qawwa tiegħu u l-ġubijiet li jagħmel. Dan huwa Salm 78 minn versi 1 sa 4. Qed jgħid is-salmista f'dan is-salm ukoll. Dak li Alla qalilna inxandruh lill-uliedna. Mhux ngħidulhom issa l-liġi tal-Alla ma tixtaqt, issa ma tixtaħt il-liġi. Jekk Alla qalilna isma' għandkom din liġi u ma qaditu timxu, dak irdu nagħmluhom lill-uliedna. Imma għaliex ħallejt min jitħaq bik ja poplu blaħ. Ejja ħankomplu. L-xandar xi jfisser? L-xandar jfisser li ma taħbix. Xi ħaġa li jagħmel għalija referenza anki Jaxua fil-Vanġelu ta' Mattew, jekk tmorru fil-Vanġelu ta' Mattew, kapitlu 15, vers 15 araw xi jgħid. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara u hekk iddawwar lil kull min ikun id-dar. Mela x'qed naraw? Illi aħna li suppost Jaxu qalilna intom id-dawl tad-dinja ma nistgħux inkunu moħbija. Aħna rdu noħorġu u nwasslu dan il-messaġġ. Akkost il-messaġġ pagan tal-Knisja Rumana Kattolika u akkost il-messaġġ fals li ħafna tiġibu mill-Kristjaneżmu Amerikan, aħna rridu noħorġu u nkunu id-dawl, ma nistgħux nistaħbew. U għalhekk qed nagħmlulkom dan it-tagħlim. Biex forsu tiftħu għajnejkom tqumu mir-raqda spiritwali li qegħdin fiha. Il-qbija qatt ma aħna ħanaraw qajmin spiritwali, qatt ma aħna ħanaraw revival f'dan il-pajjiż. 4 snin ilu, ormai daqqat 4 snin ilu kien hawn revival, ħadd ma xammu ħlif xi 6 min-nies, 8. Ħadd ma xammu, ħadd ma nduna bih. U kulħadd baqa' fil-knejjes ta' żebblieħa u pagani. Qumu, poplu, qumu, kunu id-dawl fuq il-muntanja fuq l-olja, ħalli jarahom kulħadd, mhux mistoħbin x'imkien. Laqgħu li salvat jinsalvat kulħadd. Vers 14. Il-vers 14 naraw l-għoża tal-kelma li s-salmista għandu. Fit-triq tal-praċetti tiegħek nifraħ qisni għandi l-għana kollu. Taf xi ġifieri kollok l-għana kollu tad-dinja, is-salmista qed jgħidlu il-ferħ li għandi f'qalbi għax nimxi mal-liġi tiegħek huwa ħafna kbar milli kieku għandi l-għana tad-dinja kollu. Kieku għandi l-ġojjelli kollha tad-dinja, l-flus kollha tad-dinja. Minix kuntent, daqskemm min kuntent għax nimxi mal-liġi tiegħek. Dak li qed jgħid is-salmista, qed jgħid illi huwa ħafna aqwa minn teżor. Huwa teżor, il-kelma tal-Alla hija teżor fuq it-teżori kollha. Dak li qed jgħid. Versi 15 u 16 jaqraw hekk. Fuq il-praċetti tiegħek irrid naħseb. Unżomm għajnejja fuq traqatek, bil-kmandamenti tiegħek irrid nitaxxaq, qatt ma ninsa il-kelma tiegħek. Interessanti? Hawnhekk qed naraw is-salmista qed jgħid isma' mela aħna rridu naħsbu fuq il-praċetti ta' Alla. Irridu naħsbu. Ftakru xedna il-kelma praċetti tfisser il-ġebel oħra. Il-kelma praċetti tfisser kmandamenti. Xi ħadd qed jordalek xi ħaġa, u s-salmista x'qed jgħid? Qed jgħid fuq il-praċetti, fuq il-kmandamenti tiegħek irrid naħseb u għajnejja fuq traqatek. X'qed jgħidilna s-salmista? Tidilna kontinwament, tidu timmeditaw fuq il-kelma tal-Alla, fuq il-liġi tiegħu. Imma biex tkun taf x'tajt il-liġi biex timmedita fuqha trid tkun taf xi tajt. U inti ma tistax tkun taf xi tajt il-liġi tal-Alla jekk ma taqraħiex. Jew inkella jekk ir-raj spiritwali tiegħek qed jgħidlek dik ma tmix taħta, inti m'għandekx interess taqra. Jew inkella jekk ħataqra
qatt minti ħadd tifhem dak li qed taqra illa x'moħħok u qalbek diġà kundizzjonati li inti m'għandekx taħta. Mhux hekk qed jgħid is-Salmista. Is-Salmista qed jgħid fuq il-praċetti tiegħek irrid naħseb u għajnejja fuq it-triqat tiegħek. Li tasal li tinsa xi tajt il-kelma, għalla li xiex is-Salmista qed jgħid fuq il-praċetti tiegħek irid naħseb, li tasal li tinsa xi tajt il-kelma jfisser li inti il-kelma m'intix taqra. U dan nitkellema bl-esperjenza nintaqa' ma' ħafna nies jien qed inkellemu fuq il-liġi tal-Alla jgħidu lex m'għandniex taħt il-liġi ta' Mosè. Meta tistaqsihom il-liġi ta' Mosè x'inhi, kulħadd jalaq ħalqu ħadd mhu kapaċi jirrispondik. Mosè ma kellu l-ebda liġi, nedula il-liġi ta' Mosè ira lix Alla tajjilna permezz ta' Mosè. Qal lil Mosè x'in il-liġi u Mosè għaddi għalinna. Imma l-liġi mhijiex ta' Mosè, il-liġi hija tal-Alla. Imma ħafna ma jafhomx dawn għax ma jaqrawx il-kelma tal-Alla. U għalhekk meta inti ma tafx xi tgħid il-kelma tal-Alla jfisser li għax m'intix taqra. Mhux taqra u m'intix titlob ftakru x'edna. Is-Salmista qed jgħidlu mulej, għallimni l-kmandamenti tiegħek hija talba. Bel inti mhux taqra l-Bibja biss imma tit anki titlob biex Alla jispjegalek ifehmek x'hemm miktub hemm. Inkella qatt min tħadd tasal li tqim l-Alla ta' din il-Bibja. Ma Alla ta' dura tqim Alla li tkun ħlat inti stess. F'dan is-salm, is-Salmista jitkellem ħafna fuq il-ferħ li l-kelma iġġib. Meta taqraw is-salm kollu jiena nħeġġiġkom toqgħodux tistennew il-programm. Il-programmi kollha jsiru jekk intom titu taqraw salm 119 taqraw paragrafu kuljum. U kuljum taħsbu tirriflettu x'qed taqraw, mhux sempliċement taqraw. X'qed jgħid is-Salmista? U waħsbu, użaw moħħkom. Tħallux minn poġġilkom moħħkom ġo kaxxa u jingħala hemm. Tħallux minn jgħidilkom isma' biex tidħlu issa l-Knisja ċ-ċerċ tidu tħallu moħħkom fuq l-arba ma jistgħux iddaħlu hawn. Ħalli ma tkunx tista' tuża moħħok għal dak li qed jgħid. Imma il-ferħ li ġib il-kelma s-Salmista jitkellem ħafna f'dan is-salm insibu versi 14 li anke rajna ftit ilu vers 14 fit-triq tal-praċetti tiegħek nifraħ. Tarawh, imma nsibu wkoll vers 16 fid-digriti tiegħek il-għaxqa tiegħi jitaxxaq fihom. Insibu wkoll vers 24 li narawh il-ġimgħa d-dieħla, vers 47 u versi 70. Daw huma kollha flus fa is-Salmista qed jgħid mulej kemm jien ferħan li qed nimxi mal-kelma tiegħek. Biex nikkonkludu dan il-programm, allura ejja ħalli naraw il-5 punti li ħriġna minn dawt minn tifrus u jekk ma taħsbu xejn fuq dak li smajtu erġu meditaw fuq dawn il-5 punti li ħansemmu. Vers 9 titkellem fuq il-qawwa tal-kelma tal-Alla. Tgħinek biex timxi fit-triq it-tajba. Vers 10 jitkellem fuq il-priorità tal-kelma tal-Alla. Kemm hi importanti li nżommu il-kelma tal-Alla. Vers 11 rajna li kontinwament idu niftakru, nimmeditaw u nagħmlu il-kelma ta' Alla. Vers 12 jgħidilna li irid ikollna l-arfa tal-kelma ta' Alla. Mulejn, għallimni l-kelma tiegħek. Mhux li tkun taf xi tgħid il-kelma ma li tifhem Alla x'qed jgħidlek. U daw ukoll ħanarawh il-qudiem fuq mill-frus żgur li jitkellem fuq is-sigriti li Alla jagħti lill-bniedem. Sigriti ma jfissirx li ħajdu isma' ġejja mowġa tabaq il-Knisja tar-Rabaq ħatarraq Malta. Mhux dak is-sigriti li qed jitkellem fuqhom Alla. Is-sigriti huma x'hemm moħħbi fil-kelma tiegħu, dak li ħafna mhumiex jaraw, dak li ħafna qed iħallu ir-rajja spiritwali tagħhom jagħmluhom għamad ma' għajnihom u jħallhomx jaraw dak li qed jgħid Alla, dak li qed jgħid dal-vers, li jkollna l-arfa tal-kelma tal-Alla. U l-aħħar punt fil-vers 13 huwa li irridu niddikjaraw, irridu nxandru, irridu nivvanġalizzaw il-verità kollha ma mhux dak li jaqbel lilna biss, mhux x'tellimna
fl-Universitajiet ta' Teoloġija Ruma jew l-Amerika, lex qed tgħid verament il-kelma talla. Ħalli nkunu nistgħu niddikjaraw dik il-kelma. Allum ħanifqu għaw f'dan is-salm għal darb'oħra ħbibtejn bħalma dejjem nagħmel nafżakom u toqgħodu attenti li ma toqgħodux fuq dak li jgħid il-bniedem, ma toqgħodu biss fuq dak li hemm miktub f'din il-kelma. Sakemm niġu biex niltaqgħu għal programm ieħor ħbib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjenika insemmilkom. Shalom.